mid-dartakom daw kolla li tisiguna fuq l-screens tal-televizjoni bħalissa se jagħtu u jilqgħu bikbir b'applaws lill-kantanta bravissima Georgina. Georgina se tkantanna verżjoni sabiħa tan-New Quarry. Fidejk Georgina. Grazzi. Il-jum naħseb fih u f-sentenzi sħasser nistaqsi qalbi lejn noħlom bik u fostik tewdi ninsemmik bil-mod qed ħallini tibbiet kuljum fit-tej urini u għajd li fija xemm tlum senilu bħal daż-żmien konna flimkien x'futur deher għalina tnejn kont nilmaħħil f'għajnejk jiġbirni lejn li llum spiċċa fix-xejn kont bħal fjur kollok ġmil bissim ħabtek diltu bdejt titbil l-ebda każ ta' rispett u ma' moħħi dur il-suspett bil-kem trid kellimni l-għaliex dan l-imrar tinkini u tmerini din qalbi miex tal-azzar sen ilu bħal daż-żmien konna flimkien x'futur deher għalina tnejn kont nilmaħħil f'għajnejk Georgina, aħdejja Georgina l-wenet nitolbok taddi appell il-telespettaturi kollha li qed isegwuna qabel ma taddi għattini kanzunetta li għandek kanzunetta tal-miliet. L-appell tiegħi hu biex jiġu hawnhekk ġewwa l-ħamrun kif ġejtina mill-Mellieħa, xi mill-Mellieħa ġej. U nixtieq nagħti l-awgurju tal-festi tajba lil kulħadd, jinnixtieqlkom kollha kemm minnkom l-Awċin il-Maltin, saħħa u paċi fil-qalb. Nawguraw l-istess lilek Georgina, fil-fatt tajjeb illi ngħidilkom.